Il-qorti tal-Maġistrati preseduta mill-Maġistrat Estrid May Grima tnejn wara nofsinhar ħarġet digriet prima faċi fil-konfront ta' Mohammed Hamdan akkużat bil-qtil ta' Jean Paul Busuttil fejn iddikjarat li hemm biżejjed provi biex Hamdan jitqiegħed taħt qatt ta' akkuża. Mohammed Hamdan ta' 46 sena qed jiġi akkużat biqtil volontarju wara argument violenti ma' negozjant li żvolġa fi sparatura fatali fil-bidnija kmiel il-ħadd filgħodu ta' 29 ta' Ġunju. Hamdan li huwa Libjan li twieled fis-Sirja u jgħix fil-bidnija qed jiġi mixli li spara u qatel lil Jean Paul Busuttil wara li ħabat miegħu fi triq one way. B'kollox Hamdan spara 5 tiri b'2 minnhom jolqtu lill-vittma f'għonqu u f'wiċċu. Barra l-omiċidju Hamdan qed jiġi mixli fuq possess ta' pistola waqt ir-reat li arma kienet bla liċenzja. Il-qerda tal-evidenza li saq kontra d-direzzjoni ta' traffiku li kkaġuna biża ta' vjolenza fuq 3 persuni u li wettaq ħsarat il qabżu l-2500 euro. Fil-qorti s-surġent Kevin Saliba li jaħdem fis-sezzjoni tal-IT tal-Pulizija ippreżenta kopji ta' telefonati ta' emerġenza li saru fil-jum tad-delitt. Il-prosekuzzjoni talbet li dawn jinstemaw quddiem l-armla ta' Busuttil bid-difiża ma toġġezzjonax għal din it-talba. F'waħda mir-reġistrazzjonijiet, Warden tal-Leża jinstema' jgħajjat wieħed qed jispara fuq l-ieħor u jagħmel talba lill-Arajju għall-għajnuna fi triq il-bidnija fl-imġar. F'recording ieħor vuċi emozzjonata titlob għall-ambulanza. Hawn qed jisparaw fuqna, għajnuna malajr. Id-difiża mmexxija mill-avukati Mario Mifsud, Nicholas Mifsud u Edward Gatt għamlet talba biex jiġu preżentati recordings kollha fuq dak li qal Hamdan qabel l-isparatura. Allegaw li sejħa importanti magħmula minn Hamdan stess li l-leża qabel l-inċident il-kbir għadha nieqsa mill-provi ppreżentati. Il-qorti għalhekk ordnat lill-Pulizija biex tipproduċi dawn is-sejħiet fis-seduta li jmiss. Għalkemm it-tnejn kienet mistennija tkompli tixet il-mara tal-vittma u omma, ix-xhieda tagħhom ġiet differita sabiex qabel jiġu preżentati u eżaminati l-provi teknoloġiċi kollha rilevanti. Il-qorti minkejja dan waslet għal konklużjoni li l-provi ppreżentati sa issa huma biżżejjed biex Hamdan jgħaddi ġuri b'rabta mal-akkuża ta' qtil volontarju. Il-każ issa ġie differit għas-16 ta' Settembru.